Wara konsultazzjoni pubblika u laqat ma' organizzazzjonijiet bħal Setqa, Caritas u l-Fondazzjoni Oasi, il-Gvern ressaq fil-Parlament proposti għal riforma fil-ġustizzja li timmira li tkun aktar effettiva mal-vittmi ta' droga. Il-Ministru tal-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard enfasizza li l-Gvern jemmen f'pini jibsa kontra traffikanti ta' droga, sostna li l-bidliet proposti qed jiffokaw biex joffru aktar għajnuna u riabilitazzjoni lil dawk li huma verament vittmi ta' droga mingħajr ma jbidlu xejn mill-pini ħorox kontra traffikanti. Ir-riforma għandha li twessa l-Bord ta' Riabilitazzjoni ta' persuni li nqabdu bid-droga minn 4 għal 7 membri. Barra minn hekk, ir-rapporti li joħorġu minnu jkunu sostnuti b'raġunijiet ċari u spjegazzjonijiet tal-każ. Bidla oħra proposta li l-qorti dwar id-droga jkollha l-fakultà li tikkomunika l-progress tal-persuna li tkun għaddejja minn proċess ta' riabilitazzjoni ma' rati oħra jekk l-istess persuna jkollha każi kriminali oħra qudiemhom. Sostna li dan għandu jżid l-effiċenza tal-proċess ġudizzjarju waqt li joffri aktar riabilitazzjoni lil vittmi. Din il-riforma hija mnebħa primarjament mill-ħtieġa li noffru aktar possibilità ta' riabilitazzjoni lil dawk li huma veru vittmi ta' droga biex insaħħu l-istorja ta' suċċess li pajjiżna kellu f'dawn l-aħħar 10 snin f'dak li għandu x'jaqsam mal-qorti ta' droga. F'din ir-riforma rajna wkoll imma li nsaħħu l-aspett purament proċessuali, marbut mal-proċess li tmexxa fil-qorti biex nassiguraw li jkollna ġustizzja effettiva però bi proċeduri wkoll effiċjenti. Il-Ministru Attard qal li riforma tipproponi wkoll ċarezza fuq kif il-qorti tista' tikkonverti ruħha f'qorti dwar id-droga. B'dan qed tkun proposta kwalifika li tgħid li r-reat irid ikun twettaq waqt perjodu fejn l-akkużat kien dipendenti fuq id-droga u li r-reat kien attribwibbli għad-dipendenza. Dr. Attard spjega li bħalissa l-qorti m'għandix din l-għażla jekk il-persuna tkun akkużata b'reat li jinvolvi offiża volontarja jew armi tan-nar. Madankollu l-bidliet proposti se jagħtu diskrezzjoni lill-qorti biex tagħżel li tikkonverti ruħha f'qorti dwar id-droga sakemm il-pina minima ma tkunx ta' aktar minn 2 sentejn priġunerija u r-reat ma jkunx twettaq bl-użu ta' arma tan-nar jew splussiv. Il-Ministru qal ukoll li r-riforma se tgħin lil dawk li skontaw sentenza għal possess sempliċi ta' droga biex ikollhom proċess aktar ġust kemm il-darba jkunu diġà skontaw sentenza. Se tiddaħħal skeda ġdida biex tiddetermina jekk każi partikolari jaqgħux taħt il-parametri tal-qorti dwar id-droga jew le u dan se jkun magħmul b'mod li joffri aktar ċans għal persuni akkużati għall-ewwel darba li jkunu għaddejjin minn riabilitazzjoni. Il-Ministru Attard qal li kull skeda tinbidel minn Ministru iżda qal li hu m'għamilx hekk imma mar għal konsultazzjoni pubblika.